Fis-sena 2022, in-nefqa soċjali tal-Gvern se titla' għal rekord ta' 100.8 biljun euro. Ħabbar dan il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon waqt id-diskors tiegħu brabta mal-estimi tal-baġit għall-2022 fil-Parlament. Waqt id-diskors tiegħu, il-Ministru Falzon ta' rendi kont tan-nefqa tal-Gvern għas-sena d-dieħla bil-miżuri u l-benefiċċji mġedda jew imħabbra. F'dawk li għandhom xaqsmu l-benefiċċji tas-sigurtà soċjali, kontributorji u mhumiex u anke l-pensjonijiet tas-servizzi, in-nefqa se tkun qed titla' għal biljun 327 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 347 miljun euro fuq in-nefqa li kien hemm fl-2012. Meta mqabbel mal-istess sena, il-Ministru Falzon spjega li l-akbar żieda kienet fil-pensjonijiet tal-irtirar u tar-romol li bejniethom żdiedu bi kważi 280 miljun euro. Fl-istess perjodu wkoll il-benefiċċji mhux kontributorji żdiedu bi ftit anqas minn 25 miljun euro. Hekk kif semma ħemel ta' miżuri oħra, il-Ministru Michael Falzon aċċenna wkoll għaż-żieda sostanzjali f'finanzi lil fondazzjonijiet bħall-FSWS u aktar għaqdiet volontarji u mhux governattivi. Jekk inqabbel dis-sena ma' dik tas-sena preċedenti fejn jidħlu dawn il-benefiċċji biss qed nitkellmu fuq żieda ta' 91 miljun euro. Meta nottu l-operat kollu qed nitkellmu fuq is-somma ta' 1.8 biljun euro. Intant min-naħa tal-Gvern dwar il-qasam soċjali tkellmu wkoll id-deputati Oliver Scicluna u Silvio Grixti. Min-naħa tiegħu Scicluna ta' rendi kont tal-miżuri soċjali li jindirizzaw lil dawk b'diżabilità sabiex huma wkoll ikunu jistgħu jkomplu bħajjithom. F'dan il-budget qed naraw li nsostnu il-familji. Vera botja ta' darba, imma botja li tgħin meta għandek wil ġdid jew adozzjoni. U qed naraw li dik il-miżura se tolqot kważi 4,000 ġenitur. Dik li għal kull wild jew għal kull adozzjoni se tiżdied minn 300 euro għal 400 euro. Silvio Grixti tenna wkoll li miżuri bħal żieda fil-pensjonijiet u aktar benefiċċji se jkomplu jgħinu lil min jinsab l-isfel fis-soċjetà sabiex ikompli jtejjeb il-qagħda tiegħu. Dan huwa, Madam Speaker, il-bidu ta' mixja aqwa għal min qiegħed l-isfel biex jitla' naqra oħra l fuq. Ma tistax titla' 5 tarġiet f'daqqa, imma dan il-Gvern, Madam Speaker, qed itik l-opportunità illi jgħinek titla' skaluna.